Mal-kurrent intlat dort il-kumpanija sib li kont sed gawd il-ġenna flat imma xalal kien bis daħka fil-wiċ imqaraq mort fittex iqab ħabib tant fit-triqa li tala fuq kollox issa ħajjejn la tixxekkilx bħal il-sib hemm il-paċi u s-sib qalbi l-ħemda kaxxari tista' jekk trid tibda mill-ġdid ma' żellin terġa' intqamejt bl-artifiċjalità li d-dinja tik ta' spiss sibt it-tentazzjoni mill-għalik li l-sejjes u tlellix kellhom jimlew il-bojt illi kont ħoss imqarraq mort fittex iqab ħabib tant fit-triqa li tala fuq kollox iftaħ għajnejk la tixxekkilx bħal il-sib mill-folla maqtuq ħatħażel bil-kalma kollha jiċċara fil-moħħ it-taqlib li kien hemm fittex iqab ħabib tant fit-triqa li tara fuq kollox iftaħ għajnejk la tixxekkilx bħal il-sib hemm il-paċi u s-sliq qalbi l-ħemda kaxxari tista' jekk trid tibda mill-ġdid ma' żellin terġa' titixxex għax inħoss iċ-ċertezza